Inkjesta pubblika u inkjesta maġisterjali ma jmorrux kontra xulxin, iżda għandhom jaħdmu id-fit. Dan huwa fatt li ma jista' jinnega ħadd iżda brabta mal-każ ta' Jan Paul Sofija skont id-deputati tal-Labor inkjesta maġisterjali hija biżżejjed. Dan għaliex dejjem skont Robert Abela u sħabu l-inkjesta maġisterjali li għaddejja bħalissa u li ilha tkarkar 7 xhur se tiżvela l-istess affarijiet u għaldaqstant m'hemmx bżonna. Al kontlarju ta' dak li qiegħed jipprova juri l-gvern ta' Robert Abela, inkjesta pubblika ma tkunx ta' xkiel għall-inkjesta maġisterjali. Dan apparti li fil-waqt l-inkjesta maġisterjali tħares lejn ir-responsabilità kriminali, inkjesta pubblika tħares lejn in-nuqqasijiet amministrattivi u tal-awtoritajiet pubbliċi. Huwa tajjeb li wieħed iqis li l-konklużjonijiet u l-evidenza li joħorġu minn inkjesta maġisterjali jibqgħu sigreta. Iżda r-rapport u kważi l-evidenza kollha li toħroġ minn inkjesta pubblika ikunu kollha pubbliċi. Is-smieħ tal-każ permezz ta' inkjesta maġisterjali ma jkunx miftuħ għal pubbliku, iżda minn banda l-oħra bis-saħħa ta' inkjesta pubblika is-smieħ ikun pubbliku. Differenza oħra li teżisti bejn inkjesta maġisterjali u dik pubblika hija li r-rapport li joħroġ minn inkjesta maġisterjali mhux dejjem jingħata lill-qraba tal-vittma, iżda r-rapport maħruġ minn inkjesta pubblika jingħata dejjem lill-qraba. Dawn huma l-akbar differenzi li jeżistu bejn inkjesta maġisterjali u inkjesta pubblika. U għaldaqstant l-argument ta' Robert Abela u sħabu li l-inkjesta maġisterjali kapaċi tiżvela l-istess affarijiet bħal fil-każ ta' inkjesta pubblika ma jreġġix. Iżda żuh Jan Paul Sofija nstab mejjed midfun taħt it-terrapin wara tfittxija ta' 14 siegħa fit-3 ta' Diċembru li għadda. U sa issa għadu ħadd ma tressaq il-qorti dwar dan l-inċident fejn il-bini kollassa qisu ma tkarti.